Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tridu x'ngħidilkom x'nagħmlu. Se nċabċab 4 darbiet u nara jirnexxilix insib ruħi x'imkien ieħor. Tridu x'tgħinu niftit. Irrid inċabċab 4 darbiet. Tistgħu iċċabċbu miegħi u tgħinuni nozza n-numru 4. Tlaqna. 1, 2, 3, 4. Il-ħawa. Hawnhekk fejn ġejt. Ġbar dawn. Imma tajta għek fej ġejt jien. Ara, il-mappa tad-dinja. L-Ewropa, l-Afrika, l-Asja, l-Oċeania, l-Amerika ta' fuq, l-Amerika t'isfel u l-Antartika. Dawn huma is-7 kontinenti li nsibu madwar id-dinja. Sten, issa donni qed nifhem din il-mappa qed turini propju fejn insab jien. Ħanara ftit fejn qed timmarka l-vleġġa. L-Antartika! Il-lawa, mux tab xej qed inħoss daqshekk bard jien. Ara, donnu ġejjin xi annimali. Kika u Nunu qegħdin fil-kċina tar-razzetta Zizi. Qed jixorbu tazza ħalib friska. Baba qed toffrilhom pastina żgħira għal mal-ħalib. Kika qed tgħidilhom li tgħidx kemm tixtieq tibgħat pastina lil ħabiba tagħha għax illum ma jistgħux jiltaqgħu. Il-ħabiba ta' Kika jisimha Pina Pingwina u llum qed tiċċelebra eluq snina. Pina ma tgħix Malta imma tgħix f'pajjiż ieħor, il-bogħod ħafna minn Malta. Kika qed jiddispjaċiha li ma tistax tiċċelebra mal-ħabiba tagħha. Għala x'kombinazzjoni, Pina qed iċċempel lil Kika biex tkellimha. Kika tweġibha u fil-pront tawgurala li sbaħ xewqat feluq snina. Kemm qed tifraħ Pina bl-awguri ta' Kika? Nunu qabditu l-kurżità u ġie jittawwal. Nunu qed jistaqsi lil Kika għala Pina tgħix f'post kollu abjad. Anka d-dar ta' Pina bajda. U qasem siġar xejn. Kull fejn tħares jidher kollox abjad. Pina qed tispjegalu li hi tgħix l-Antartika u qed jara kollox abjad għax kull imkien miksi bis-silġ. Ara daqsxejn, anka Pina għandha pastina f'idejha. Mela issa, Kika u Pina, it-tnejn li huma għandhom pastina u xorta waħda jistgħu jiċċelebraw flimkien. Kemmi kontenta Kika li qed tara lil Pina Pingwina. Tonni qed nara xi annimali. Iva da, sewa qed nara. Dawn pingwini. L-aħwa kemm hemm. X'kulur huma l-pingwini? Ekku, il-pingwini huma ta' kulur abjad u iswed. Ta' sew qed inħossni x-xurtijat li qed jirnexxieli narhom għax ħafna mill-pingwini jgħixu f'postijiet kessin ħafna. Il-pingwini jgħixu kemm fuq l-art kif ukoll fl-ilma. Kontu tafu li l-pingwini huma meqjusin bħala qasafar? Imma kontu tafu li għalkemm għandhom il-ġwiena dawn ma jtirux. Interessanti hux? Ste. Tunni qed nara xi annimali ieħor. Donna foka din. Iva da, qegħdin taraw għal-foka? Il-foka tgħidx kemm tħobb tom u todos. Min jaf x'bar hemm f'dak l-ilma. Kontu tafu li l-foka għandha saf ta' xaħam taħt il-ġilda li jgħinha żomm sħuna fil-kesħa. Infatti, anke l-balena għandha dan is-saf ta' xaħam taħt il-ġilda. Ara x'kombinazzjoni! Isa balena dik. Il-laħwa kemm kbira. Imma issa qed inħoss wisq bard. Tridu xtejnuni nerġa' nċabċab 4 darbiet forsi ma tafx kif nerġa' lura fir-razzetta Zizi. Mela tlaqna. 1, 2, 3, 4! Le, stenna ftit.
Hawnhekk mhux fir-razzetta Zizi, hawnhekk iżni ġejt fid-deżert. Ma ġar xejn, nerġa'. 1, 2, 3, 4! Le, hawnhekk ġejt qalb il-muntani. 1, 2, 3, 4! Fl-aħħar! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.